المفروض يقابلونا امتى؟ كان المفروض يكونوا هون 11 ونص. Maybe we should speak English. They were supposed to be here 11:30. Il-musical hija The Band's Visit. Fil-verità, għalkemm hija konsidrata bħala musical theatre, tmur lil minn dak li normalment nassoċjaw ma' musical theatre għaliex hija aktar forsi silenzjuża. M'għandix dawk il-koreografiji elaborati u dawk il-kanzunetti kbar li inti qed tkantom lill-udjenza. Hija pjuttost nix bħala musical imma tmiss ħafna il-lat uman. Beautiful, nice. Is-seħer tal-mużika tista' tgħid huwa l-protagonist tal-musical The Band's Visit li se ssir fit-Teatru Manuel f'Mejju li ġej. L-istorja se tlaqana ma' grupp ta' mużiċisti Eġizzjani li jsibu ruhom f'belt ċkejkna fl-Iżrael u minn hemm tisviluppa ċrajja mhux tas-soltu. Would like tickets to Beta Tikva. Beta Tikva or Beit Ħatikva? Il-musical tibda billi tistqarma l-udjenza kemm fil-verità dak li se jintwera mhuwiex importanti. U fil-verità l-istorja hija waħda sempliċi ħafna. Hija fuq banda tal-Pulizija Eġizzjana li minħabba nuqqas ta' komunikazzjoni tispiċċa mitlufa fl-Iżrael. U l-fatt li daw jispiċċaw iqattaw lejl mingħajr il-possibilità li jaqbdu mezz ta' trasport u mingħajr ma jistgħu jsibu lukanda jispiċċaw għand familjari differenti Iżraeljani u jiffukaw iktar fil-verità fuq l-iktar esperjenzi sempliċi li l-bniedem ikollu. Għalhekk hija musical li tolqot iktar il-lat uman milli forsi tiffoka aktar fuq l-artifiċjalità li s-soltu nassoċjaw mal-musical. Din il-produzzjoni naqra differenti minn produzzjonijiet li aħna mdorrin bihom fix-xena tal-musicals għandha influenzi ta' mużika ludija, mużika qarbija, allura hemm ħafna elementi li maħniex imdorrin bihom nitkellmu fuq pereżempju r-ritmi partikolari ħafna, il-melodiji, l-armoniji, jużaw skali differenti li maħniex imdorrin daqstant bihom fis-soltu fix-xena tal-musicals. U anke għandna strumenti differenti, ġifieri pereżempju wieħed mill-istrumenti huwa l-ud li huwa speċi ta' kitarra, imma ovvjament maħniex imdorrin naraw dan it-tip ta' strument. Apparti l-mużika nnifisha li hija vera partikolari, hemm ukoll element ġdid ħafna fil-fema tiegħi li nofs il-mużiċisti qegħdin jirrextaw ukoll u n-nofs li ħajkunu fil-kaxex taħdejn l-istage. Allura dil ħaġa apparti li hija pjuttost innovattiva wkoll hija xi ftit jew ta' sfida loġistika biex tikkoordina il-mużiċisti f'postijiet differenti biex tikkomunika magħhom biex ikun hemm element ta' direzzjoni u line of sight għax mhux dejjem ħad tkun qed tara l kulħadd. Where you are, this is not Beta Tikva. Se tittella fl-ewwel żewġ weekends ta' Mejju, jiġifieri se tibda fis-6 ta' Mejju tibqa' sejra sal-14 fil-weekends u se tittella ġo Teatru Manuel. Ridna spazju li jkun kemm jista' jkun intimu. Fil-fatt laqas se nagħmlu użu mill-pit għall-orkestra. L-pit se tkun għall-atturi wkoll għaliex inħossu li tant hija importanti s-sottilità f'dan il-musical xi kultant anke ċaqliqa tal-għajnejn li importanti li nkunu aħna bħala atturi kemm jista' jkun viċin l-udjenza.